ċelebrant tal-Quddisa tal-lejla huwa ir-rettur tas-Santwarju Dun Gerald Buħaġar. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Kif namlu dejjem kull nhar ta' Sibt, nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għal benefatturi ħajjin u mejtejn ta' dan is-santwarju, kif ukoll għall-intenzjonijiet ta' dawk kollha li poġġew it-talbiet tagħhom friġlejn il-Madonna ta' Pino. Jehud jeżjes inħossuna il-kol familja waħda. Għaliex huwa Kristu li jaqadna. Hija l-kelma tiegħu li tmantnina. Il-kol niklu din il-kelma li jissir laħam għalina fil-ħobs Ewkaristik. Fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna, Jehudin nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Glorja lill-Alla, fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art li bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħarruf Alla bin il-Missier, int li tneħħi id-dnubiet tad-dinja ħen għalina, int li tneħħi id-dnubiet tad-dinja ilqa it-talb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħen għalina, għaliex inti waħdek għaddejs, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla ta' seta' bla tarf li taħkem fuq kollox fis-sema u fl-art, isma' bit-tieba it-talb tal-poplu tiegħek u għatina il-paċi fi żmienna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Il-mulej qalli, Iżrael, inti l-qaddej tiegħi, bik jiena nkun infaħħar. Issa tkellem il-mulej li minn ġu fommi għamilni qaddej tiegħu biex għandu nraġġa lura lil Ġakob u biex Iżrael jinġabar miegħu mill-ġdid. Għax jien kont imfaħħar f'għajnejn il-mulej u Alla tiegħi kien il-qawwa tiegħi. U hu qalli tkun ħaġa żgħira wisq għalik li inti tkun il-qaddej tiegħi biex tqajjem it-tribut ta' Ġakob u traġġa lura l-fdal ta' Iżrael. Jien nagħmel minnek dawla l-ġnus biex is-salvazzjoni tiegħi sa truf l-art tinfirex. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm responsorjali mwieġbu, hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Ittamajt tama qawwija fil-mulej u niżel ħdejja u sama lajta tiegħi. Edli fuq fommi għanja ġdida, għanja ta' tifħir lill-Alla tagħna
flimkien hawn jien mulej. Int ma titaxxaqx b'sagrifiċċji u offerti, imma widnejja inti ftaħtli. Ma tlabnix vittmi tal-ħruq u ta' tpattija, imbagħad jien għedt hawn jien ġej. Flimkien hawn jien mulej. Fil-bidu tal-ktieb hemm miktub fuqi li nagħmel ir-rieda tiegħek. Alla tiegħi dan joġobni li ġi tiegħek ġewwa qalbi. Flimkien hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda. Xandart il-ġustizzja f'ġemgħa kbira, xuftejja ma żammejthomx magħluqa. Mulej dan inti tafu. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda. Bidu tal-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Korintin. Pawlu li Alla ried isejjaħlu biex ikun apostlu ta' Kristu Ġesu u sosteni ħuna lill-Knisja ta' Alla li qiegħda f'Korintu, lil dawk li tqazzu fi Kristu Ġesu, imsejħa biex ikunu qaddisin flimkien ma' dawk kollha li f'kull pajjiż isejħu l-isem ta' Ġesu Kristu, is-sit tagħhom u tagħna. Grazzja u sliem mingħand Alla missierna u l-mulej Ġesu Kristu. Il-kelma tal-mulej. Qumu bil-wieqfa. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-Verb sar bniedem u għammar fostna u lil dawk illi laqgħuh tom is-seta illi jsiru uliet Alla. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien, Ġwanni jra lil Ġesu riesaq lejh u qal: Araw il-ħaruf ta' Alla li jneħħi id-dnub tad-dinja. Dan hu li għalih qedtilkom warajja ġej bniedem li huwa aqwa minni għax kien qabli. Anqas jien stess ma kont nafu, imma jien għalhekk ġejt nagħmmed bl-ilma biex hu ikun marraf lill-Iżrael. U Ġwanni xeħet għalih u qal: Jiena rajt l-Ispirtu nieżel mis-sema bħal ħamiema u joqgħod fuqu. Ta' bilħaq anqas jien ma kont nafu, imma dak li batni nagħmmed bl-ilma u stess qalli: fuq min tara l-Ispirtu jinżel u joqgħod, dak hu li jagħmmed bl-Ispirtu Santu. Dan rajtu b'għajnejja u għalhekk xedt dan hu li ben tal. Il-kelma tal-mulej. Kif dejjem imħobb nirrepeti il-qari tal-Evanġelju isir ħajja għalina jekk aħna jirnexxilna napplikaw għall-ħajja tagħna. Fatti kull qari jintemm dejjem bl-istess frażi: il-kelma tal-mulej. U aħna x'ngħidu? Inroddu ħajr, tifħir lilek Kristu. Infaħrek, nirringrazzjak, inrodlok ħajr għaliex il-kelma tiegħek tatni dawl.
Il-kelma li qalilna il-mulej illum, x'dawl qed tista' tagħti lili u lilek? Hija kelma eżies li jekk aħna tassew nemnuha li tfisser temmen ifisser tiftaħ qalbek għal din il-kelma, nilqgħuha iddawwal il-ħajja tagħna u timlina bil-paċi. U nixtieqek naqsam ftit punti ċkejknejn mill-qari anke tal-lum. L-ewwel ħaġa, kemm hija xi ħaġa sabiħa li l-mulej qalilna fl-ewwel qari. Iżrael, int il-qaddej tiegħi, bik jiena inkun infaħħar. Mhujiex frażi li għandha timla l-qalbna bil-ferħ. Sa dawn l-affarijiet din is-sentenza l-ewwel qabel kollox saħħet fi Kristu. Għax Kristu stess jgħid il-missier hawn jien ġej biex nagħmel ir-rieda tiegħek. U x'inhi r-rieda ta' Kristu? Ir-rieda tal-missier għal ibnu. Hija dik li hu jkun kif urieħ Ġwanni il-ħaruf li jneħħi id-dnub tad-dinja mill-qalb tal-bniedem. Mela l-ewwel qabel kollox jeħtieġ eżies illum hekk nirritornaw lura lejn darna b'dan is-sens ta' ferħ. Il-mulej jitaxxaq bija. Il-mulej tafu x'ma jixtieqx. Ma jixtieqx jarani jimkisser bid-dnub. Għax id-dnub eżies ikissirna. Id-dnub jifridna minn xulxejn. Id-dnub jimlina bil-biża' minn xulxejn. Id-dnub ineħħi u jisraq il-paċi li hemm fil-qalb. Għalhekk il-mulej il-missier jibgħat lill-ibnu biex ineħħi mill-qalb tal-bniedem id-dnub. Għax id-dnub ikisser lill-bniedem. Intom eżiż ġenituri, ma titkissrux u ma tinkwetawx u min jaf kemm li għamiltu intom il-ġenituri l-kbar meta hu xi ħadd minn uliedkom kien marit. Għaliex għamiltuh dan? Għax intom tixtħu fuq uliedkom l-imħabba kollha tagħkom. U tagħmlu kull sagrifiċċju biex uliedkom ikunu possibilment aħjar minnkom, aħjar minnek. Kemm hija sabiħa dik il-frażi li tisma' ħafna ġenituri u tgħid għax jien irrid li uliedi ikunu aħjar minni. Imma aħjar minni f'liema sens eżies għax forsi hawn aħna qegħdin nitilfu ftit, aħjar minnek għax jkollhom dar sabiħa iżjed minn tiegħek. Aħjar minnek għax forsi jkollhom aktar flus iżjed minnek, karozzi aktar minnek, proprjetà. X'tixtieq ilhom int? Imma jew ninżlu ftit fil-fond u naraw li l-aqwa ħaġa li jista' jkollhom uliedna huwa dawk li jħossu li huma maħbubin minn Alla. Kollox qegħdin nagħtuhom lill-uliedna, imma qegħdin naqdu l-istess missjoni hawn hu l-Vanġelu, l-istess missjoni ta' Ġwanni l-Battista. Ġwanna l-Battista, l-Vanġelu tal-lum jibda b'din il-kelma sabiħa. Ġwanni ra lil Ġesu riesa lejh. Ħafna drabi aħna nirraġunaw il-kontra. Jien irrid immur infittex lil Ġesu. Jien irrid immur il-Knisja fiċ-ċentru
f'dak kollu li nagħmlu impoġġu lilna nfusna. Mingħajr ma nintebħu eżies li l-ewwel pass li jagħmlu lejna, jagħmlu il-mulej. Huwa il-mulej li jiġi jfittixni, huwa il-mulej li jiġi jkellimni, huwa il-mulej li qed iħejji din l-Ewkaristija. Kemm hi xi ħaġa sabiħa li aħna verament jirnexxielna naraw lil Kristu jersaq lejna. Hawnhekk fil-Vanġelu ta' San Ġwan il-kelma tara u spiss hi ripetuta mhijiex sempliċement tara bl-għajnejn tal-ġisem rajtek ġej. Tantu veru li l-frażi li jgħid araw il-ħaruf tal-Alla li jneħħi d-dnub tad-dinja. Jitkellem mill-missjoni ta' Ġesu meta Ġesu għadu lanqas biss beda jwettaq il-missjoni. Mena San Ġwan il-Battista qed jara il-persuna ta' Ġesu bl-għajnejn tal-fidi tiegħu u qed iħoss u qiegħed jimtela bil-ferħ li l-mulej ġej biex ineħħi mill-qalb tal-bniedem id-dnub. U għalhekk Ġwanni ma jsejbx il-paċe fih innifsu billi jgħid ejja il-mulej ġej, risaq lejja, lest jien, kuntent. Le, jindikah, jurih lill-oħrajn. Ara il-mulej ġej ribek, il-mulej ġej ifittxek, il-mulej ġej biex jaħfer id-dnub tiegħek għax il-mulej jħobbok. Għax il-mulej ma jridikx li jinti ġor il-mibeda f'qalbek, għax dik tkisrek. Li jinti tħalli l-qalbek timtela blejra, għax dik tfarkek. Li jinti il-mulej ma jridx jarak, li jinti tiġi imkaxkar mill-vizzji li d-dinja tgħidlek li fihom ħassib il-ferħ, imma mbagħad inti jidduq l-imrar. Dan huwa id-dnub eżies. Imma jiena u intom bħala ġenituri qegħdin tkunu bħal Ġwanni il-Battista li turu lil-uliedkom li l-mulej qed jersaq lejhom. Li tgħinu lil-uliedkom iħossuhom huma wkoll maħbuba mill-mulej, jew xi drabi biex joqogħdu kwieti kważi kważi imbeżżewhom bil-mulej. Għax il-mulej ħajjikkastigak, għax il-mulej ħajjirrabja għalejk. Kemm hi xi ħaġa sabiħa eżies anke l-quddiesa tal-lejla, il-quddiesa ta' nhar ta' Ħadd. Ma nibqgħux narawha bħala xi ħaġa ta' obbligu li jiena rrid immur għax jekk ma mmurx il-mulej ħajjiktibni fil-black book. Imma narawha bl-għajnejn ta' Ġwanni, bl-għajnejn tal-fidi. Jien ħammur il-Knisja, ħammur il-quddiesa għax fil-quddiesa il-mulej ġej jiltaqa' miegħi. Għax fil-quddiesa il-mulej ġej jikellimni, għax fil-quddiesa il-mulej bil-kelma tiegħu irid ikeċċi minn qalbi il-biżgħat, għax il-mulej irid jiġi għandi. Din hija l-fidi nisranija eżies. Ejjew nitolbu fuqna l-koll il-qawwa tal-Ispirtu biex aħna nikbru fil-fidi tagħna. Ma nibqgħux naraw biss il-mulej bl-għajnejn tal-ġisem, forsi rajtu fi statwa, fit-tradizzjoni, f'xi ħaġa li mdorri nagħmlu. Imma nara il-mulej ħaj, inħossu f'qalbi. U mhux biss, ma nkunx kuntent li jien inġarrab il-ferħ tal-Vanġelu. Imma dak il-ferħ tal-Vanġelu kif qalilna l-Papa Franġisku meta kien hawn fostna. Dak il-ferħ tal-Vanġelu, il-ferħ li jiena nħoss meta jiena nħoss tassew
li jiena maħbub minn Alla, inkunu kapaċi nwasluh lil xulxejn. Ejjew inkunu għal xulxejn Ġwanni il-Battista li ngħinu lil xulxejn, inwasslu lil xulxejn għand Kristu. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Ejjew inqumu bil-wifqa u nistqarru l-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, Ibn l-waħdini ta' Alla, imnisser mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnisser mhux magħmul. Natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu Mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben, li hu meqjum imweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben, u li tkellem fihom il-profeti fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika, nisqar ma'mudija waħda l-maħfra tad-dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Jeħudi jeżies indawru ħarsitna lejn il-ħaruf ta' Alla. Ninmħu li huwa ġej biex jiltaqa' magħna u għalhekk inresqulu it-talbiet tagħna. Missier qawwi, għati l-qawwa meħtieġa lill-Knisja tiegħek biex tħall Ġwanni l-Battista tkompli turi il-preżenza tiegħek ta' Kristu fostna. Nitolbu. Nitolbu għal-mexxejja kollha tal-ġnus sabiex l-għażliet jaħdmu ikunu dejjem imdawla mill-kelma tiegħek u jaħdmu għal paċi vera. Nitolbu. Missier Isliem, imla bil-grazzja u isliem tiegħek lil dawk kollha li minħabba ismek huma persegwitati. Nitolbu. Missier Qaddis, għamel li bil-qawwa tal-Ispirtu u s-smieħ tal-kelma tiegħek il-koll kemm aħna nikbru fl-imħabba tagħna lejk u lejn xulxejn. Nitolbu. Bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu, ilqa' il-familji, lill-morda u lil dawk li jieħdu ħsiebhom. Għamel li huma jġarbu il-ferħ u l-paċi tal-preżenza tiegħek. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Ilqa' talbna Mulej u għenna nibnu ħajjitna fuq il-kelma tiegħek, għaliex hija l-kelma tiegħek li jiddawwa lit-triq ta' kull bniedem, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li niċċelebraw dawn il-misteri kif jixraq, għax kull darba li nġeddu it-tifkira ta' dan is-sagrifiċċju iseħħ il-emil tal-fidwa tagħna bi Kristus Siedna. Il-mulej magħkom, nerfgħu lubna il fuq, niżżoħħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Fik aħna ngħixu u nitħarku, fik aħna ta' kuljum inħossu fuqna it-tieba tiegħek u sa minn issa waqt li għadna f'dan il-ġisem inti tajtna ir-ran tal-ħajja ta' dejjem għaliex aħna għandna l-ewwel frott tal-Ispirtu li bih qajjimt lil-Ġesu mill-imwiet u bih nittamaw li nibqgħu ngawdu għal dejjem il-ġid li ksibna bil-misteru tal-għid. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Qaddis ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qdussija, qaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati, ħajl ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej. Darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi, inħabru l-mewtijek mul-samati. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha, wittaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin tagħhom, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Giusepp, l-Apostli u l-Qaddisejn kollha tiegħek li jgħixu fih biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja.
għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Kif jiena u int nista' nagħti ġieħ u glorja għal dejjem il-mulej? L-ewwel qabel kollox billi naraf l-imħabba tiegħu lejja, billi narfu tassew bħala missier u nitolbu li tiġi saltnatu. Daku li se ngħidu li ħanitolbu flimkien. U għalhekk ejjew fidi sħiħa nitfgħu ħarsitna lejn Alla l-Missier u inkantaw. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kull jum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min wagħti għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħariex lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, jint li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Ġesu. Ta' bilħaq. Qarbina ta' xewqa. Qarbina ta' xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija, irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġara darba bħalissa ma nistax nilqek f'qalbi sagramentalment, nitolbok illi tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena ninaqat miegħek. Ħeġġiġni bil-mħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen dejjem fik, nittama fik
ونبقى نحبك على ديم. آمين. Ġwanni ra l-ġesur jisaq lejh. Jina inti l-lejla nistanejt blajnejn tal-fidi, jena rajt l-ġesur jiġi għandi. Jew fiskiet ta' qalbna, nirringrazzjawh, infaħruh, biex aħna wkoll nsibu l-għaxqa tagħna fih. Nitolbu. Atina mulej l-ispirtu tal-imħabba tiegħek biex kif tmajtna minn kull ħobża waħda tas-sema, hekk ukoll fit-tiba tiegħek tagħmilna qalb waħda bejnietna bi Kristu Siedna. Jew hekk ngħidu flimkien dawn it-tliet Avamarijiet, il-Omna Marija. Nitolbu għatenna biex aħna wkoll bħala narfu nilqgħu u ngħixu il-kelma li l-mulej jgħidilna. Għax hemm biss insibu il-ferħ ta' qalbna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Taslim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.